Tkompli tikber is-sejħa tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-kunsilli lokali jingħataw lura s-saħħa kollha meħtieġa sabiex imexxu l qudiem il-lokalitajiet minn kull aspett tal-ġid tal-poplu Malti wewċi kollu. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fit-triq is-Simar fix-Xamxija, il-koordinatur tal-Partit Nazzjonalista tal-Kunsilli Lokali Charles Bonello fisser kif li kieku l-Gvern ma ħelix 400 miljun euro fuq il-barranin tal-Vitus u Stewart kieku kull lokalità se tittieħu ma' 6 miljun euro. Sejħilhom kunsilli lokali u prova jneżżalhom kull tip ta' awtorità u jġibhom letteralment tal-laba tal-gvern. Ħaddilhom ir-responsabiltajiet, l-indafa, il-gwardjani lokali, it-toroq, però għall-400 miljun li ħbib tal-ħbieb sab flus. Għandna kunsilli lokali illi uħut minnhom qegħdin f'diffikultajiet finanzjarji kbar. Charles Bonello fakkar kif l-idea ta' one size fits all li konfermat kif din qatt ma tista' taħdem għal lokalitajiet kollha. Dan apparti l-Gvern Laburista wera kif ma jimpurtax minnek tant li ħalla telqa kbira f'diversi bliet u rħula. Għalina inti m'intix numru, għalina inti persuna bid-dinjità tiegħek, bir-rispett li jistħoqlok. U allura aħna jinteressana minnek. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ta' deputati u kandidati tal-Partit Nazzjonalista tal-elezzjoni tal-Kunsill Lokali.